it-tlieta tat-tielet ġimgħa tal-Avvent. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 21, versi minn 28 sa 32. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Intom x'jidrilkom? Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Resaq fuqu l-kbir u qallu: Ibni, illum mur aħdem l-għalqa ta' dwili. U dak qallu: Ma rridx. Iżda mbagħad biddel il-fema u mar. Resaq fuq l-ieħor u qallu l-istess. Ara nisejjer sidi qallu dan, u ma mar xejn. Min minnhom it-tnejn għamel kif ried il-missier? L-ewwel wieħed wiġbuh u qalilhom Ġesu: Tassew ngħidilkom li l-pubblikani u n-nisa tat-triq deħlin qabilkom fis-saltna ta' Alla. Għax Ġwanni ġie għandkom miexi fit-triq tal-ġustizzja u intom m'emmintuhx, iżda l-pubblikani u n-nisa tat-triq emnuh. U għalkemm intom rajtu dan kollu, bqajtu sal-aħħar ma biddiltux il-fema tagħkom u ma emmintuhx. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Għalli ma tip ta' futur qiegħed tipprepara. Ġesu jinkoraġġina biex aħna naħsbu dwar il-konsegwenzi tal-għażliet tagħna, speċjalment dawk l-għażliet u dawk id-deċiżjonijiet li se jaffettwaw mhux biss din il-ħajja imma l-eternità li għad tiġi. Id-deċiżjonijiet li aħna nagħmlu ser jaffettwaw u ser joħolqu il-futur tagħna, kemm il-futur f'din id-dinja kif ukoll il-ħajja taż-żmien li ġej. Ġesu jgħidilna storja sempliċi ta' żewġ ulied li kienu imperfetti biex jurina it-triqat tas-saltna ta' Alla. Il-missier kien jipprovdi kollox għal uliedu, l-ikel, post fejn joqogħdu u kull ma kellhom bżonn. Kull ma l-missier kellu kien tagħhom ukoll. Il-missier kien ukoll iħallashom tajjeb tal-ħidma li kienu jwettqu fil-għalqa ta' dwili tiegħu. Kull ma stenna minnhom kien li juru gratitudni, lealtà u onur għal dak li kien jagħmel għalihom permezz tal-ħidma tagħhom. Liben li kien ribellus qal lill-missieru f'wiċċu li hu ma rridx jagħmel dan ix-xogħol, imma wara biddel ħsiebu u mar jagħmel dak li kien ikkmandah missieru. Liben liħor li kien jidher li kien liben it-tajjeb qal lill-missieru li kien se jagħmel dan ix-xogħol, iżda mbagħad m'għamlu xejn. Għażel li jogħġob lilu nnifsu milli jwettaq ir-rieda tal-missier. Issa, min hu tassew liben it-tajjeb? It-tnejn ma bdewx lil missierhom, imma wieħed iddispjaċih u mbagħad wettaq dak li xtaq il-missier. U l-ieħor der minn barra li kien tajjeb imma fir-realtà ma wettaqx dak li rid minnu l-missier. Għalhekk l-intenzjonijiet tajba mhumiex biżżejjed. Dak li jwiegħed xi ħaġa imbagħad ma jwettaqiex ma jiswilu xejn quddiem Alla. Alla jixtieq li qalbna tinbidel mill-qiegħ u li aħna nixdu mhux biss bil-kliem u bl-intenzjoni iżda bl-għamil ir-rispett li għandna lejn Alla. Alla joffrilna teżori kbar, il-paċi, il-ferħ u l-ħajja tiegħu. U jistidinna biex ninaqdu fis-saltna miegħu minn issa u għal dejjem fl-eternità. Iżda aħna nistgħu nitilfu dan it-teżor billi nirrifjutaw il-grazzja ta' Alla li hu joffrilna kontinwament
il-grazzja li aħna nimxu u ngħixu fil-verità u s-sewwa tiegħu. U int għandek rispett għal Alla tas-sema, għal missierek u twettaq ir-rieda tiegħu fil-ħajja tiegħek? Mulej Ġesu, biddel lil qalbi ħalli l-unika xewqa tiegħi tkun dik li noġob lilek. Għażiża Marija, Om ħelwa tiegħi, fik impoġġi it-tama tiegħi. Nitolbok biex inti tgħinni bit-talb qawwi tiegħek ħalli nuri rispett lejn ir-rieda ta' Alla. Ħalli jkolli l-qawwa, il-ferħ u l-perseveranza biex inwettaq il-missjoni li l-mulej irid minni b'qalb kbira u sal-aħħar. Amen.